Scanners ġodda fid-Dipartiment tal-Patoloġija b'investiment ta' 3 miljun euro se jfisser lil professjonisti se jkollhom aktar informazzjoni dwar kemm il-kundizzjoni tal-pazjent imma anke l-kura li jkollu bżonn se tfisser aktar spazju u li ma jibqax il-bżonn ta' karti jew oġġetti li fihom tinżamm id-data medika ta' persuna. Dan tħabbar waqt konferenza fil-Public Service Expo Village f'Taqali. Ressaqna l-mikroskopji fil-ġemp, aħna konna nħarsu lej iċ-ċelloli billi nittrombjaw taħt il-mikroskopju. Illum minflok it-tessuti l-ewwel biċċa tal-proċess baqa l-istess. Imma mbagħad morru bl-scanner, ħafna nies għandhom scanners id-dar, ma dan huwa scanner speċjalizzat illi r-reżoluzzjoni tiegħu tidħol daqs ċellola waħda. Waqt il-konferenza li fiha tħabbret din id-diġitalizzazzjoni tas-sistemi, Dr. Barbara kompla jispjega li grazzi għal din it-teknoloġija l-ispeċjalisti magħrufin bħala histopathologists se jkunu jistgħu ħarsu lejn kull ċellola individwalment u jiddeterminaw hemmx tumur jew xi kundizzjoni fil-musrana pereżempju. Il-high definition monitors allura se jkunu jistgħu jaraw riżoluzzjoni vera tajba taċ-ċelloli u llum żidna stains oħrajn, tip ta' kuluri oħrajn, illi inti mhux biss tgħidlu x'tip ta' kondizzjoni għandu l-pazjent, imma x'trattament jista' jgħin biex jaħdem jew ma jaħdimx. Herceptin pereżempju f'kanser tas-sider, eċċetera. U nistgħu nibqgħu għaddejjin b'dil-mediċina personalizzata. Dr. Barbara qal li l-mediċina personalizzata hija xi ħaġa li bdiet biss riċentement fis-sistema tal-patoloġija għal ukoll li dan ifisser li d-dokumentazzjoni fiżika fil-ħġieġ li qabel kienet tinżamm fl-isptar San Luqa ma ċemm bżonna għax issa kollox jinsab fuq server u b'daqqa ta' buttuna l-ispeċjalista jista' jkun jaf l-istorja medika ta' persuna. Spjega li f'każ ta' pazjent li jkun qed jieħu l-kura barra l-pajjiż dan l-iżvilupp ifisser ukoll li llum ma ċemm bżonn ta' couriers imma sempliċiment li professjonist jibgħat l-immaġini. Waqt il-konferenza l-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela qal li dan il-proġett huwa importanti ħafna u għandu vantaġġi kbar. Il-Ministru qal li ħafna mis-servizzi diġà qed jinqalbu diġitalment bħall-X-rays, jiġifieri fir-radjoloġija jew inkella kif jinkitbu notifi kliniċi uswali meta professjonist ikun qed ikellem pazjent. Qal li qatt ma immaġina li l-affarijiet se jimxu daqstant il-qudiem li jitnaħħa l-mikroskopju iżda argumenta li dan ifisser aktar spazju u inqas użu ta' karta.